Abdiqani Omar Abdillahi ta' 30 sena intbat 3 snin u nofs ħabs wara li kummetta atti sesswali fil-pubbliku mingħajr il-kunsens tal-parti l-oħra. Is-Somalu li m'għandux indirizz fiss ammetta li fl-24 ta' Lulju għal ħabta tas-sieta ta' filgħodu f'Marsal Forn Fawdex ta' fastidju sesswali lil tfajla u kkawża ġrieħi ta' natura ħafifa fuq żewġ tfajliet. U kien akkużat ukoll li jagħmel atti oxxeni waqt li kien xurban. Il-Maġistrat Joseph Mifsud sabu ħati u ordnalu biex ma jiffastidjax li żewġ tfajliet inkella jeħel multa ta' 1000 euro. Il-qorti ordnat ukoll li l-imputati jirċievi trattament ta' 3 snin għal vizzju tax-xorb. Raġel ta' 35 sena minn Niġer kien estradit lejn Malta permezz ta' mandat ta' arrest Ewropew brabta ma' każ ta' frodi ta' madwar 75,000 euro li seħħ 7 snin ilu. Ir-raġel kien arrestat tul dawn l-aħħar sigħat f'Pariġi fi Franza wara investigazzjonijiet intensivi mmexxija mill-pulizija. Il-każ huwa dwar ħlas ta' deb fals imħallas minn 6 ħanut tal-ġojellerija. 3 irġieli nataw sentenza ta' 6 xhur ħabs wara li daħlu Malta b'passaport fals. Benny William ta' 21 sena mis-Sudan, Jerry Onibe ta' 26 sena u Iwezu Tony ta' 30 sena, it-tnejn minn Niġerja, ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom. Mohammed Bugdira mill-Marok intbat 6 xhur ħabs wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalfar. Huwa ammetta li kien wieħed mit-13 persuna li ħarbu fl-24 ta' Lulju.